Lill-pensjonanti tagħna ngħidulhom diġà tajnikom imma mhuwa xejn ħdejn dak li se nagħtukom għaliex dan huwa l-mod ta' kif bil-fatti inwettqu il-ġustizzja soċjali. Sostna dan il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat meta kienet jindirizza rally għall-anzjani fil-Belt Valletta. Il-Prim Ministru ingħata merħba mill-isbaħ mill-anzjani illi grazzi għal budgets ta' Gvern Laburista issa qed igawdu minn żieda fil-pensjoni u tneħħija tat-taxxa sal-massimu tal-pensjoni. Dan għal kontrarju ta' dak li kien isir fi żmien Gvern Nazzjonalista fejn l-anzjani dejjem kienu jistennew tnaqqis fil-pensjoni u taxxi ola. Il-Prim Ministru għamilha ċara li għalkemm sar ħafna għad fadal aktar xi jsir għax għad fadal pensjonanti, speċjalment nisa, li għadhom fost l-aktar persuni fil-periklu ta' faqar f'Malta. Dr. Muscat qal li dan huwa gvern illi jrid iħeġġeġ lill-anzjani li jistgħu jibqgħu jgħixu fil-komunità bi skemi li permezz tagħhom titħallas nofs il-paga tal-kerer ta' dak l-anzjan jew l-anzjana. Din hija l-importanza tas-surplus, żied il-Prim Ministru, li l-pajjiż jagħmel il-qlieħ biex aktar nies joħorġu mill-faqar u li l-pensjoni jisservihom biex ilaħqu mal-ħajja. Dwar l-irwol ta' trade unions f'pajjiżna, il-Prim Ministru qal li fil-kwart ta' seklu li l-Partit Nazzjonalista iggverna lil Malta, dawn kienu jżommu lill-gvern milli jċaħħad lil ħaddiema minn ċertu drittijiet u li jreġġa' kisbiet ta' nofs is-seklu ta' qabel. Semma kif id-dritt ta' strajk baqa' mhux mittiefes bis-saħħa tal-General Workers Union u trade unions oħra. Qal li llum xogħolhom inbidel u qed jassiguraw li dak li għandhom il-ħaddiema jiżdied u mhux jitnaqqas. Dan għal il-Prim Ministru huwa kollu parti minn strateġija li ilha titħejja snin sħaħ u li bdiet titwettaq fl-2013. Id-differenza għalina ma' ħadd ieħor hi li l-ġid mhuwiex għan minnu nnifsu. Il-ġid irid ikun hemm biex inwettqu l-ġustizzja soċjali qal il-Prim Ministru. Qal ukoll li huwa biss il-Partit Laburista li għandu l-kredenzjali li jwettaq ħidma bħal din għaliex huwa l-Partit Laburista li ta' ħafna mid-drittijiet tal-ħaddiema. L-istorja ta' dawn l-aħħar 6 snin turi li aħna konna kapaċi nagħtu aktar għaliex ħloqna aktar ġid, temm jgħid il-Prim Ministru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.